Fis-sena 2021 infetħu spazji pubbliċi ġodda u saru diversi proġetti ta' tħaddir urban f'pajjiżna. Fost l-akbar proġetti li sa issa qed jitgawdu mill-poplu Malti huwa dak ta' Witfulija fiż-Żurrieq, fejn art miżbla inbidlet f'art li titgawda mill-familji. Il-kap eżekuttiv tal-Wayserf Richard Bilokka spjega li f'post fejn kien miżbla tħawlu 40,000 siġra u arbuxel u dalwaqt se jinfetaħ spazju ieħor f'Għawdex. Fil-ġimgħat li ġejjin ħankunu din inauguraw proġett simili ħafna f'Għawdex, il-miżbla l-antika tal-Qortin, illi l-istess din kienet l-ikbar pjaga ambjentali li kien hemm Għawdex u issa n-nies ser ikunu jistgħu jmorru hemmhekk u jgawdu ambjent naturali. Bħalissa għaddej numru ta' investimenti li jlaħqu l-10 miljun euro fi proġetti li tisebħu ġonna u postijiet fl-urban. Għal xhur li ġejjin deħlin fi żmien intensiv ħafna fejn ħankunu din inauguraw numru ta' proġetti. Ġifri għandna x-xogħol tal-Green Surf, il-proġett tal-Ħamrun li qed fi stadju avvanzat, għandna xogħol fuq Romeo Romano mhix ġmieli wkoll, ix-xogħol fuq il-ġnien fejn kien ta' Ċikku Fenek fil-Mosta wkoll qiegħed fi stadju avvanzat. Ma' dawn se jibdaw koll ix-xogħol fil-wied ta' Ħalqormi li se jissaqqaf biex isir ġnien u se jibda xogħol ta' tħaddir fi 3 żoni f'Ħażabbar. José Muscat, id-direttur tal-proġetti ambjentali ta' Ambjent Malta, li hu ħsieb is-siti ta' Natura 2000, spjegat kif il-proġetti ta' manutenzjoni dejjem jibqgħu għaddejjin anke wara li proġett jitlesta. Hemmhekk nibqgħu għaddejjin billi naraw li l-siġar ġodda li nħawlu, ovvjament dawk naqpaw insaqquhom minn tal-inqas għal 3 snin, dawk li huma kbar ukoll nagħmluhom żbir kemm ikun hemm bżonn u nagħmlu wkoll xi manutenzjoni oħra fejn pereżempju anke restawr inkomplu bir-restawr tal-ħitan tas-sejjeħ. Apparti dawn ix-xogħlijiet hemm ukoll fondi li qed jingħataw lill-Kunsill Lokali biex iħaddru l-lokalitajiet rispettivi.